28 kamra ta' narina ta' 5000 euro kull wieħed biex isaħħu s-sigurta' fil-pirotehnika. Għattini sena konsekuttiva għettina tal-otja mill-fond tal-kmamar tan-nar li jaħdmu fuq bażi volontarja tal-Kunsill Malti għall-Arti. Iċ-ċermen tal-Kunsill Malti għall-Arti, Albert Marshall, saħaq li dan huwa investiment f'infrastruttura iżjed sigura għall-kmamar tan-nar. Il-Ministru għall-Kultura u Gvern Lokali, Owen Bonnici, saħaq kif permezz ta' dawn il-flus kmamar tan-nar differenti qed jagħmlu proġetti kbar. Hemm diversi affarijiet jistgħu jsiru fosthom postijiet fejn wieħed inixxef bħal speċi ta' serra fejn wieħed inixxef ix-xogħol f'ambjent sikur, fire extinguishers, metodi ta' tifi tan-nar f'każ li l-aħar isqatt ikun hemm bżonn. Insomma, hemm ħafna mekkaniżmi li blajnuna ta' dawn il-fondi jkunu jistgħu jinvestu fihom tal-kmamar tan-nar sabiex isaħħu s-sigurta tagħhom. One News kellem ma' Frank Zammit mill-laqda mużikali San Giuseppe ħalaxa li fisser kif dan kien l-ewwel gvern li ta' widen wien lil dawk li jaħdmu fil-kmamar tan-nar f'pajjiżna. Din ħadku t-tieni darba, l-ewwel darba kien is-sena li għaddiet. Ġiri nemmnu u nirringrazzjaw il-gvern li qed jieħu ħsieb illi jinvesti wkoll f'dawn il-postijiet tant tal-qalbna wara kollox. Flimkien ma' lotzi ta' 5,000 euro l-kmamar se jingħataw kaxxa tal-ewwel għajnuna. Dan filwaqt li persuna minn kull kamra tan-nar se jingħataw kors tal-ewwel għajnuna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.